saret naf flimkien mulej, kelmtek imqazza f'qalb waħda li naqad bil-ġisem tibnek ħaj. Fejn hemm l-imħabba, fejn hemm il-għaqda, hemm tammar jintfu lejn, hemm jintgħix fil-nur. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Irrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Mary Boħaġa. Llum il-Knisja SDS tagħmel il-festa tal-Apostlu San Mattija, l-Apostlu li ġie magħżul biex jimla il-post ta' Ġuda l-Iskarjota. Kejjew llum ukoll nibdew din il-ġimgħa ta' talb għal aktar vokazzjonijiet, propju ftit tal-ħinilu kien hawn il-komunità tas-seminaristi fejn qazzu rringrazzjaw lil Madonna ta' din is-sena skolastika u talbu għad-djaknu li sejjer jiġi ordnat saċerdot propju nhar il-ġimgħa fil-katedral tagħna fis-6:30. U għalhekk jew aħna wkoll ninaqdu magħhom u nżommuh fit-talb tagħna fl-istess ħin nitolbu biex aktar żgħażagħ jilqgħu is-sejħa tal-mulej ħajsiru għaddejja tal-Knisja tiegħu. B'dawn il-ħsibijiet f'moħħna u f'qalbna, fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna ejjew ħuti nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dunubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf Alla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħen għalina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa it-talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħen għalina. Għaliex inti waħdek għaddejs, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla inta għażilt lil San Mattija u daħħaltu fil-għaqda tal-Apostli. Bit-talb tiegħu imlina bil-ferħ ta' imħabtek u għodna mal-magħżulin tiegħek bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dawk il-jiem, Pietru qam f'nofs il-ġemgħa tal-aħwa li kienu b'kollox madwar 120 ruħ u qalilhom: Ħuti, jeħtieġ li sseħħ l-Iskrittura dak li l-Ispirtu Santu ħabbar f'hom David fuq Ġuda li kien il-mexxej ta' dawk li qabdu lil Ġesu. Għax hu kien wieħed minna u kellu semu f'dan il-ministeru tagħna. Hemm miktub fil-ktieb tas-Salmi: issir ħerba id-dar tiegħu u ma jkun hemm ħadd li jammar fija u ħadd ieħor joħodlu xogħlu. Jeħtieġ għalhekk li jingħażel wieħed minn dawk li ssieħbu magħna tul iż-żmien kollu li l-mulej Ġesu kien dieħel u ħireġ magħna
ibda mill-Mammudija ta' Ġwanni sa dak in-nar li kien meħud minn magħna u jkun flimkien magħna x-xhud tal-qawmien tiegħu mill-imwiet. Imbagħad resqu tnejn, Ġusepp imsejjaħ Barsaba li jgħidulu wkoll Ġustu u Mattija, u talbu hekk: Mulej, int li tara fil-qalb ta' kulħadd, uri li ma minn dawn it-tnejn int għażilt biex jieħu l-post ta' dan il-ministeru u l-appostolat li minnu telaq Ġuda biex imur fejn kien jistħoqlu. Imbagħad tefgħu x-xorti li weqgħet fuq Mattija u dan issieħeb ma' 11 il-apostlu. Il-kelma tal-Mulej. Salm responsorjali. Il-Mulej qiegħdu mal-gbarat tal-poplu tiegħu. Faħru għaddejja tal-Mulej, faħru isem il-Mulej, ikun isem il-Mulej jinbirek minn issa u għal dejjem. Ngħidu, il-Mulej qiegħdu mal-gbarat tal-poplu tiegħu. Min tluħ ix-xemx sanżula ikun infaħħar isem il-Mulej, oli fuq il-ġnus kollha il-Mulej, ola mismewiet u sebħu. Ngħidu, il-Mulej qiegħdu mal-gbarat tal-poplu tiegħu. Minnu bħal Mulej Alla tagħna li qiegħed fil-għoli u li ħares l-isfel lejn nismewiet u lejn l-art. Ngħidu, il-Mulej qiegħdu mal-gbarat tal-poplu tiegħu. U li qajjem mit-trab l-imsejken u jerfa' mill-miżbla il-fqajjar biex mal-gbarat qiegħdu mal-gbarat tal-poplu tiegħu. Il-Mulej qiegħdu mal-gbarat tal-poplu tiegħu. Inqumu bil-wifqa. Alleluja. Jiena għażiltkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa' jgħid il-Mulej. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Kif ħabbni missieri jien ħabbejt lilkom. Ibqgħu fl-imħabba tiegħi. Jekk tħarsu l-kmandamenti tiegħi, intom tibqgħu f'imħabbti kif jien ħarest il-kmandamenti ta' missieri u qiegħed f'imħabbtu. Qedtilkom dan biex il-ferħ tiegħi ikun fikom u biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Dan hu il-kmandament tiegħi li tħobbu lil xulxin kif ħabbejtkom jien. Ħadd ma għandu imħabba akbar minn din li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. Intom ħbiebi, jekk tagħmlu dak li jiena nikkmandakom, ma nsejħilkomx aktar għaddejja, għax il-għaddej ma jafx jagħmel sidu. Sejjaħtilkom ħbieb, għaliex kull ma smajt minant missieri jiena għarraftulkom. Mhux intom għażiltu lili, imma jiena għażilt lilkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa', ħalli kull ma titolbu lill-missier f'ismi huwa jagħtihulkom. Dan hu li qiegħed nikkmandakom li tħobbu lil xulxin. Il-kelma tal-Mulej. Kemm għandu jagħmlilna kuraġġ żjes dan id-diskors li Ġesu jagħmel propju fl-aħħar ikla. Hawnhekk dan id-diskors jagħmlu fl-aħħar ikla fiċ-ċenaklu. Din is-sentenza fejn hu jgħidilhom ma nsejħilkomx għaddejja aktar għaddejja imma ħbiebi. U dan huwa r-rapport li jgħaddi bejn Kristu u kull wieħed u waħda minna. Rapport ta' ħbiberija, imma ħafna drabi aħna ir-rapport tagħna
mhuwiex hekk, imma huwa rapport ta' forsi tal-imsejken quddiem minu qawwi, quddiem minu sejt, ta' għaddej li dejjem jobdi dak li jordnalu is-sejt. Ġesu qiegħed jitlobna u jħeġġiġna biex aħna ngħixu dan il-kmandament tiegħu, il-kmandament tal-imħabba. Imma qed jagħtina dan il-parir bħala ħabib. Mhux qiegħed jimponi il-kelma tiegħu. Alla qatt ma jimponi fuq il-bniedem. Alla jistieden il-bniedem jibdel ir-relazzjoni tiegħu miegħu. Alla qed jistieden lili u lilek biex nidħol f'rapport ta' ħbiberija sinċira ma' Alla, ta' imħabba vera. Rapport mibni fuq l-imħabba u mhux fuq il-biża'. Jew għalhekk il-mulejn itolbuh hekk biex aħna wkoll narfu ngħixu dejn il-ħbiberija tagħna, dejn l-imħabba tagħna, natuha il-ħajja. Il-kelma tiegħu ngħixuha b'imħabba u b'ferħ. Fuq kollox inħeġġiġkom biex din il-ġimgħa hekk nitolbu għal aktar vokazzjonijiet. Kif ġajtilkom nhar il-ġimgħa għandna ordinazzjoni ta' saċerdot, sejjer isir djaknu, sejjer isir saċerdot. Jew nitolbu għas-seminaristi tagħna, jew nitolbu biex aktar żgħażagħ jilqgħu is-sejħat ta' Ġesu. Mhux aħna għażilna din it-triq, u għażilna, aħna biss irrispondejna, weġibna. Alla għadu jsejjaħ, jibqa' jsejjaħ, imma jħalli fil-libertà il-bniedem jekk jirrispondix jew le. Jew nitolbu hekk għaż-żgħażagħ tagħna biex jarfu jilqgħu is-sejħat li l-mulej jagħmlilhom. Aħna wirroddu ħajr lil Alla għaliex oġbu jażel lil San Mattija biex ikun apostlu flok Ġuda inresqu qudiemu it-talbiet tagħna. Għal dawk l-irġiel u n-nisa li fil-Knisja ġejju msejħa biex huma wkoll bħajjithom jagħtu xhieda tal-imħabba ta' Kristu nitolbu. Għal gvernijiet kollha sabiex imqanqlejn mill-kmand tal-imħabba tal-mulej Ġesu jarfu jaħdmu tassew ħassaltan fost il-popli kollha il-paċi u s-sliem u l-waqfien minn kull gwerra nitolbu. Għalina il-koll biex ngħixu il-fidi tagħna b'mod attiv u responsabbli nitolbu. Nitolbuk mulej għad-Djaknu Gabriel biex inti li fi ftit jiem oħra sejjer tikkonsagrah bħala saċerdot tal-Knisja tiegħek, tagħtih il-qawwa, is-sliem, il-paċi tal-qalb u l-ħeġġa ħalli jaħdem għat-tixrid tal-kelma tiegħek nitolbu. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu tqaddes il-familji tagħna, għamel li jkunu tassew bennina ta' qatt ta' vokazzjonijiet nitolbu. Fiskiet inresqu it-talb personali tagħna. U Alla li għażilt lill-apostli biex kunu xhieda tal-qawmien ta' ibnek mill-imwiet, għati lilna li nżommu sħiħ fit-tagħlim tagħhom fil-għaqda u l-imħabba ta' bejnietna u fil-qsejn tal-ħobs. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Alleluia.
Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ikbarena filubna ubitama, tahayom ram faruk sitrebim. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej l-offerti li bil-qima kollha il-Knisja tiegħek qiegħda tagħmillek fil-festa tal-Apostlu San Mattija u permezz tagħhom wettaqna fil-grazzja tiegħek bi Kristus Jedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Int ir-raj ta' dejjem ma tħallejx weħida l-Knisja tiegħek, imma tibqa' dejjem tieħu ħsiebha u tħarisha permezz tal-Apostli biex ikomplu jirawha dawk stess li inti qiegħed fuqha bħala rajja f'isem ibnek. Għalhekk mal-anġli u l-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-iżerġ tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewwitu l-art, mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewijiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fil-oli tas-smewijiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ bati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jxxerrita għalikom għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U biċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija
ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u l-għaqda li jent trid fija, jent li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Dejk il-moda. Imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti sema u alla kbir mulejn tal-għaloni, sultan għawi, tkun imbirek mulej għal dejjem, u imbirek li sem għaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Salvatur li bdejtna l-kol, int li tina ħajja u ta' maġdi
lubna l-kol, ħares lejna bħarsa kollha ħnina, kollok tiba tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej għal dejjem, u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, Nitolbu. Xerri dejjem mulej id-doni tas-sema fuq il-familja tiegħek u bit-talb tal-Apostlu San Mattija għamilna denji li nissieħbu fil-wirt tal-qaddisejn fis-saltna tad-dawl bi Kristu siedna. Ngħidu flimkien tliet avamarijiet u nofruhom hekk għall-familji tagħna, għaż-żgħażagħ tagħna biex jilqgħu is-sejħat li l-mulej jagħmlilhom. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbejn, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbejn, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbejn, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Fil-ħlewa ta' Mejju, l-om tana Marija, o kemi doħleju, dak ismek sabir, kem toħroġ qawwija, dil-kelma min qalbna, bittama li talbna, jatik l-akbar ġir. Jintlaxqa tas-sema, ix-xemx tal-ħolqien, jintlom tam jinħalqek.